It-tqaċċid ta' mijiet ta' siġar f'Santa Luċija mhuwiex sinifikanti għall-Awtorità Ambjentali tar-Riżorsi l-ERA, anke jekk dawn is-siġar kun joffru karattru distintiv liż-żona filwaqt li kienu jipproteġu l-komunità minn tħaħen tal-karozzi. Sostnew dan ix-Shadow Minister għat-Trasport u l-Infrastruttura Tony Bezzina, ix-Shadow Minister għall-Ambjent Jason Azzopardi, kif ukoll ix-Shadow Minister għall-Proġetti Kapitali l-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Marte Sportelli f'artiklu fit-Times of Malta. Iddikjaraw li l-eluq tal-jogging track u l-open air gym ikoll mhux meqjus sinifikanti għall-ERA, l-istess għat-teħid ta' madwar 4,000 metru kwadru ta' art agrikola. Il-membri tal-Oppożizzjoni innutaw kif mill-kundizzjonijiet ippreżentati mill-ERA li kellhom jiġu annessi mal-applikazzjoni għal permess ġie ddikjarat li tqaċċid tas-siġar mhux se jkollu impatt negattiv fuq l-ambjent. Fil-fatt, parti minn dawn il-kundizzjonijiet tgħid li l-impatt ambjentali mill-iżvilupp tant mhux se jkun sinifikanti li ma kienx meħtieġ li jiġu sottomessi il-valutazzjonijiet tal-impatt ambjentali. Iżda huma jisqu li l-ERA mal-ewwel kienet taf li kien hemm numru konsiderevoli ta' siġar maturi u protetti li kellhom jiġu mqaċċta u saħansitra m'oġġezzjonax għall-proposta jew għall-inqas talbet għall-bidla fid-disinn sabiex jiġu salvati dawn is-siġar. Minflok ippreżentat applikazzjoni waħda għal proġett f'dan il-qasam, Infrastructure Malta qasmet din l-applikazzjoni f'żewġ fażijiet. L-ewwel fażi relatata ma' twessieħ ta' triq ħalluqa u t-tieni fażi relatata mal-kostruzzjoni tal-underpass f'Santa Luċija. Jidher li dan sar sabiex l-applikazzjonijiet ikunu jistgħu jiġu iddelegati lill-Kummissjoni Ambjentali tal-Ippjanar minflok mill-Bord Sħiħ tal-Awtorità tal-Ippjanar li jġor miegħu skrutinju ferm akbar. Dan ovvjament kien approvat mill-membri kollha tal-Kummissjoni preżenti. F'kelma waħda jiddikjaraw li l-Awtorità tal-Ippjanar qed tikser il-liġi peress il-proġett in kwistjoni u ta' sinifikat nazzjonali u għalhekk kellha tiġi pproċessata mill-Bord tal-Ippjanar u mhux mill-Kummissjoni Ambjentali tal-Ippjanar. Fid-dawl ta' dan kollu, l-artiklu jtem jgħid li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tinsab kommessa li tkompli tiġġieled għas-sewwa u tkompli tħares l-ambjent ta' pajjiżna.